Attwalment f'pajjiżna hawn 220 liċenzja l-entitajiet li joffru servizzi ta' ħarsien soċjali minn djar ta' tfal sa dawk li joffru kura għall-anzjani. Bilan li jkun assigurat servizz ta' kwalità u li jixraq id-dinjità tal-persuni vulnerabbli, it-tnejn li għadda l-Awtorità tas-Standards ta' ħarsien soċjali ingħatat is-saħħa biex tibda topera f'pajjiżna. One News iltaqa' mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità li fisser ix-xogħol ta' din l-Awtorità li twaqfet fl-aħħar ta' Mejju li għadda. Ix-xogħol tagħna huwa jibda mitwaqqif mill-iżvilupp ta' dawn l-standards differenti allura li jkunu standards magħmulin fuq riċerka, standards li huma li jsiru wara konsultazzjoni pubblika, standards li fl-aħħar mill-aħħar qed iħarsu l-interess tal-aktar persuni vulnerabbli. It-tieni stadju jkun li l-Awtorità tara li dawn l-standards fil-verità qed jiġu mwettqa. Is-Sur Vella spjega kif se jkun tim professjonali li jassigura li dawn l-standards verament jiġu implementati kemm fost dawk li qed jingħataw servizzi fil-komunità sa fid-djar residenzjali tal-anzjani. Dan fl-istess waqt li l-Awtorità għandha l-irwol li toħroġ il-liċenzji b'ġudizzju msejjes fuq ir-realtà hemm barra bilan li l-kwalità tas-servizz tkompli titjieb. Mistoqsi dwar il-mod li bih se jsir monitoraġġ ta' dawn l-entitajiet tal-Gvern, tal-Knisja u anke privati, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità qal li se jsiru ispezzjonijiet fuq bażi annwali biex toħroġ il-liċenzja u oħrajn għall-arrieda. Il-ħsieb tagħna mhuwiex li nagħlqu xi residenza jew oħra, ma l-ħsieb tagħna huwa li nibdew vjaġġ. Vjaġġ flimkien ma' service providers, vjaġġ flimkien anka ma' service users, mal-klijenti, sabiex dan l-area tal-kamp, il-kamp soċjali, intejbuh minn angoli differenti. U nistgħu nagħmlu dan billi jkollna dialogu, billi jkollna konsultazzjoni. Temmi sostni li l-Awtorità trid timxi b'mod ġust u ugwali ma' kull entità. Se nkunu qed nagħmlu u nibdew f'Settembru li ġej dialogu sħiħ ma' service providers, dialogu biex naraw kif dawn l-standards ħajkunu qed jiġu implementati. Illum il-ġurnata għandna numru ta' standards, għandna numru ta' rapporti u nafu service providers fejn huma n-nuqqasijiet tagħhom u aħna ġabdejna naħdmu magħhom sabiex dawk il-nuqqasijiet bi pjan konkret u bi pjan ċar fejn iridu jittiebu. Il-ħsieb tagħna huwa li flimkien ma' service providers inkunu qed nambarkaw kif ġaet vjaġġ li verament naslu l-intejbu.